Kieku kellek iżżid il-11 il-kmandament x'ikun? U paċenzja bik innifsek u b'ta' madwarek. Tagħmilx sfreġu lill-ambjent. Irrispetta l-ħlejqa talla biex nirrispettaw l-annimali. Illa tpejjibx. Dak li kien għal Ġesu stess naħseb ħobb il-lajrak bħalek innifsek li mhux qiegħed fl-10 kmandamenti, imma kien dak il-kmandament ġdid li kien taw naħseb li għandna bżonnu ħafna fis-soċjetà. Kieku kellek tażel persuna minn partit oppost biex tkun il-best friend tiegħek, min tkun? James Gregg. Dr. Alfassan. Rosalind Borch-Knight. Peter Aġus, kont studjajt il-ktib tiegħu meta kont qed nistudja l-interpretazzjoni fl-università u kont ġibt A fil-suġġett tiegħu, jiġifieri tajjeb ħafna. Nagħmlu ħbieb. Marli Mizzi, tħobb ħafna l-annimali. Storja ħelwa waqt il-house visits. Iltqajt ma' persuna li żgur m'għandi xejn komuni magħha u ma kontx nafa u billi kont ġewwa Bormla ovvjament tassumi li għandek appoġġ kbir għax hemmhekk huwa lokalità pjuttost laburista. U din il-persuna laqtitni ħafna, ma kienet ħadd ħlief Terri ta' Bormla, verament laqatni, imbagħad qalt li jara jiena ma nappoġġjax il-Partit Laburista u jiena ħsibta qed forsi tiċċajta miegħi. Imma fil-verità kien vera x'imbagħad in-nies l-oħra bdew jgħiduli, għaluli wkoll kemm qalba tajba. L-aktar darba li bkejt. Meta tlift il-ħija tajta żgħira. Kien mitli ħabib bil-lukimja u morna l-funeral, wara ħriġt, niftakar kien ħal ormida, tħall John Mini Miner, kelli Iva nidħol John Mini Miner, mirakoluża, u ma niftakarx kemm dont nibki. Probli iktar minn sija. L-aktar darba li bkejt bikja ta' ferħ meta daħħalna l-Unjoni Ċivili konna il-pjazza ta' qudiem il-Parlament l-Antik. Tħossha diffiċli tivvota lilek innifsek? Laqqa xejn jien għandi fiduċja fija nnifsi allura l-ewwel waħda li nivvota li nnifsi huwa jien stess. Nitħaq. Noqbel qiegħda hemm u isna qed nagħmel pastażata nivvota lil nifsi. Alla qas inkun ġibt wieħed hu. Jekk ikollok tiġi elett, lil min iċċempel jew tibgħat l-ewwel? Lil-mara. Nixtieq ngħid li t-tifla wkoll imma kull ma għandha 2 nofs u ma nasibx li hija tkun qed tifhem eżatt xi tngħidilha. It-tifla. Lilhom il-missieri. Il-President ta' Malta, Dr. Giorgi Vella. Ngħidlu eħna t-tobba ħanmexxu l-pajjiż dejjem li quddiem. Inna aħjar minn l-avukati.